għaddew mit-tjum mill-bitu ta' dil-Presidenza. Madu dal mit-tjum, pajizna għadda minn elezzjonijiet kemm tal-Konsilli Lokali, kif ukoll dawk għall-Membri tal-Parlament Ewropew. Dan kien eżerċizzju fid-demokrazija li mexa bl-ankwiet ta' xejn. Matul dan il-jiem ukoll jien altqajt ma' bosta nies li jvarjaw mill-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni, rappreżentanti ta' entitajiet pubbliċi u privati, għaddiet mhux governattivi, kif ukoll ma' individwi li sfortunatament għaddejjin mis-sitwazzjonijiet diffiċli minħabba mart jew diffikultajiet oħra. Jien bqajt impressjonat bl-ammont ta' żgħażagħ iddedikati għall-volontarjat li għandna f'pajjiżna. L-ammont ta' anzjani li baqgħu attivi waqt li qed jagħtu kontribuzzjoni lis-soċjetà u anki bin-numru ta' inizjattivi li qed isiru minn individwi u entitajiet vari biex jgħinu lil min huwa fil-bżonn. Il-ħajja mimlija sfidi. Min huwa vulnerabbli iħoss li għandu piż ikbar xi ġor. Il-ħidma li qed issir minn entitajiet bħal Caritas u l-Oasi ma' persuni bi problemi ta' droga hija apprezzabbli, speċjalment fl-ambitu tal-abuż mid-droga u dak tas-saħħa mentali. Ħadd m'għandu jiġi ttimrat la minn huwa dipendenti fuq id-droga u lanqas minn ibati minn problemi ta' saħħa mentali. Kull bnidem għandu d-dinjità tiegħu u jrid jiena tagħlu kull rispett u għajnuna. Jiena rrid ukoll nuri apprezzament għax-xogħol li qed isir mill-forzi tal-ordni. Meta ltqajt mal-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili mal-Forzi Armati ta' Malta, kif ukoll f'dawn il-jiem mal-Korp tal-Pulizija, rajt dedikazzjoni kbira fil-missjoni li għandhom biex jipproteġu lilna l-koll. Huma jwettqu bost operazzjonijiet biex isalvaw il-ħajjiet tan-nies u huma u l-familjarji tagħhom jagħmlu sagrifiċċji kbar, speċjalment meta jintalbu jassistu f'każi umanitarji mal-immigranti u anke f'każi ta' inċidenti varji. Malta qed tisħaq fuq il-qsim tal-pejs tal-immigrazzjoni bil-pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Iżda kif nafu l-immigrazzjoni kienet għada u se tibqa' fuq l-aġenda nazzjonali minħabba li l-gwerer u l-faqar f'pajjiżi oħra qed jisfurzaw lil eluf ta' nies ifittxu ħajja ħjar il-bogħod mingħajr twelidhom. Filwaqt li diversi dettajiet pal-Kummissjoni Immigranti qed jipprovdu servizz lill-immigranti, jeħtieġ titqajjem iktar kuxenza dwar l-integrazzjoni u l-aċċettazzjoni fil-konfront ta' kulturi, reliġjonijiet u razzizz differenti. Fid-diskors tal-ħatra tiegħi enfasizzajt fuq prinċipju ieħor importanti, l-għada nazzjonali. Jeħtieġ nirrispettaw iktar lil xulxin, sew fl-ambitu politiku kif ukoll fil-ħajja ta' kuljum. U rridu nuru rispett lejn il-sin tagħna, l-ambjent, l-istorja u l-kultura tagħna. Rridu nuru rispett ukoll lejn il-Kostituzzjoni tagħna. Fil-fatt, fil-ġimgħat li għaddew, komplejt tippresjedi l-Kumitat tar-Riforma Kostituzzjonali. Qiegħed nimpenja ruħi li dal-proċess itkompla bil-galbu meħtieġ. Ta' mhux proċess li se jsir mill-politiċi jew il-partiti biss waħedhom. Għal dan il-għan, dal-waqt se jitnieda sit elettroniku li se jservi ta' pjattaforma biex kull min għandu xi suġġeriment jew proposta jressaqha għal konsiderazzjoni ta' dal-Kumitat. Dan qed isir bħala parte mill-proċess ta' konsultazzjoni pubblika li se jduma l-perjodu ta' madwar 3 xhur. Id-dialogu u l-edukazzjoni huma ċ-ċafetta għall-istabilità u l-paċi. Dawn huma żewġ prinċipji li għoddu mhux biss għall-pajjiżna, iżda wkoll li lil minn xtutna b'mod partikolari fil-Libja, is-Sirja u l-Jemen. Jiena sħaqt fuq dan il-punt meta ndirizzajt il-forum dinji għall-kultura tal-paċi f'The Hague. L-organizzaturi ta' dan il-forum laqgħu l-istedina tiegħi biex it-tieni edizzjoni ta' dan il-forum issir f'Malta s-sena d-dieħla. Jien qed nittama li d-diskussjoni twassal biex titqajjem iktar kuxenza għall-kisba tal-paċi fid-dinja bilan li joqsu l-konflitti u l-vjolenza fil-konfront ta' individwi, ta' gruppi etniċi jew reliġjużi jew saħansitra ta' pajjiżi sħaħ. L-edukazzjoni għandha wkoll isservi ta' investiment personali f'kompetenzi fuq sma ġodda tal-industrija, l-ekonomija, ix-xjenzi, is-settur tas-servizzi u anke dak tat-teknoloġija fosthom tal-informatika, kif ukoll fil-qasam tal-mezz tal-komunikazzjoni soċjali. Palmet meta ndirizzajt ukoll konferenza annwali tal-Organizzazzjoni Dinjija tax-Xogħol Ġinevra, ix-xahar li għadda, id-dimensjoni soċjali u tkabbir ekonomiku ta' pajjiż huma dipendenti fuq xulxin. U għalhekk jeħtieġ li x-xogħol ikun dinjitus għal ħaddiema billi jħares il-kwalità tal-ħajja u jipproteġi lill-ħaddiem stess. Bħala tabib ma nixbaqgħat nirringrazzja lil kull min qiegħed fil-caring professions.
għax-xogħol siewi li qed jagħmlu fil-kamp mediku b'mod speċjali fl-isptarijiet tagħna. Kif ukoll il-ħaddiema, it-tobba u l-infirmiera li jaħdmu fis-Servizz Nazzjonali tat-Trasfużjoni tad-demm u fil-banek tad-demm. Din il-Minxtutna huma bost tal-kirurgi u l-konsulenti Maltin u warranin li qegħdin jagħmlu l-almu tagħhom mal-pazjenti Maltin li qed jingħataw il-kura. Fil-imli għaddew, mort inżur lil dawn il-pazjenti fid-diversi sptarijiet fejn instabu rikoverati f'Londra. Iltaqgħet magħhom, mal-qraba tagħhom u mal-konsulenti tagħhom ukoll, fejn stajt nifhem aktar it-tbatija li għaddejjem minnhom u stajt napprezzaw ukoll is-sodisfazzjon fuq wiċċ dawk li qegħdin jirkupraw wara kura li rnexxiet. L-assistenza medika lill-pazjenti tal-kanċer sfortunatament qed tiżdied b'rata impressjonanti. Ta' kull sena il-Malta Committee Chest Fund qed tkun f'pożizzjoni li ġġorr dan il-piż permezz ta' donazzjonijiet ġenerużi li jintom tagħtu ta' kull sena u għajnuna mingħand il-Gvern. Mingħajr dawn id-donazzjonijiet din il-fondazzjoni ma tistax tkompli l-ħidma tagħha biex tlaħħaq mad-domanda għal għajnuna li dejjem qiegħda tiżdied. Jekk id-donazzjonijiet ma jitkomplewx u fejn huwa possibbli jżdiedu, xogħol il-Malta Committee Chest Fund se jsir iktar diffiċli. Matul il-ġimgħa u x-xogħol li ġejjin, il-Malta Community Chest Fund se tkun qed torganizza numru ta' inizjattivi u attivitajiet li wħud minnhom daħlu sew fil-kalendarju tal-attivitajiet fosthom l-August Moonball, l-Orkestra, il-Fun Run u l-Istrina. Jiena nħoss darakom tieħdu sehem biħġarkom dal-attivitajiet kemm bħala volontiera, kif ukoll billi tkunu ġenerużi bid-donazzjonijiet matul is-sena kollha. Inti tista' tgħin. Il-Malta Community Chest Fund Foundation għandha bżonnok. Ritmu tax-xogħol dawn il-mit jum ma waqfx. L-ewwel xhur normalment ikunu xi ftit diffiċli sakemm wieħed isib saqar. Ta' dan irid ningrazzja l-istaff tiegħi kollu li għenuni niffaċċja din l-isfida u nħares il quddiem bħeġġa biex inkompli nagħmel il-ġid lill-poplu Malti u Għawġi kollu. Inselmilkom.